L-iżvilupp in kwistjoni jikkonsisti fil-bini ta' blok ta' appartamenti u numru ta' garaxxijiet taħt l-art. Il-każ ilu għaddej għal dawn l-aħħar 4 snin. Bl-iżviluppatur ibiddel il-pjanti u r-residenti tal-Qala jinsistu li l-iżvilupp propost jinsab kollu fiż-żona barra l-iżvilupp. It-tlieta filgħodu il-Bord tal-Awtorità dwar l-Ambjent u l-Ippjanar il-MEPA irrifjuta dan il-permess. Fost l-oġġezzjonijiet li ressaq il-perit Anthony Vella f'isem dawk li qed jopponu l-iżvilupp hemm li dan l-iżvilupp se jkun qed jokkupa parti sostanzjali mill-wied. Dan ifisser li l-bini jkun ta' ostaklu għall-ilma tax-xita milli jibqa' sejjer fil-wied. Xi ħaġa li l-bdiewa ma jridux għax dan ifisser li l-ilma tax-xita ma jkunx qed jilħaq l-għelieqi tagħhom. Għalkemm il-MEPA rrifjutat dan il-permess, l-iżviluppatur għadu fiċ-ċans li appella minn din id-deċiżjoni, kif spjega Paul Buttigieg, illum viċi-sindku tal-Qala u li fl-aħħar snin mexxa l quddiem il-każ kontra dan l-iżvilupp. Dan mhuwiex l-uniku żvilupp kontroversjali propost fil-Qala. Proposta simili iżda fuq skala ikbar huwa l-proġett propost fil-Bajja ta' Hondoq ir-Rumien li għadu qed jiġi diskuss fih dan il-MEPA.